Sinjur inselmilkom u nilqakom l-edizzjoni oħra ta' flusek. Fil-programm tal-lum ser nintaqgħu mas-Sur Mario Mallia, il-Kap Eżekuttiv tal-Bank of Valletta. Miegħu ser nitkellmu dwar ir-riżultati finanzjarji tal-bank u ħan nitkellmu wkoll dwar il-laqgħa għall-azzjonisti fejn fiha tħabbru diversi riżoluzzjonijiet. Insellimlek u nilqek għall-programm. Il-Bank of Valletta ħabbar għall-ewwel darba ir-riżultati finanzjarji għall-perjodu bejn Jannar u Ġunju. X'wassal għal dan? Grazzi Nikolett, nsellim lek u nsellim il-telespettaturi tagħna. Kif qatt inti l-Bank of Valletta għadu kif ħareġ riżultati għall-perjodu bejn Jannar u Ġunju ta' din is-sena. Għall-ewwel darba din saret. Li wassal għal dan, dawl ħaġa dan għall-bank ma kienx obbligat li jagħmilhom, it is called voluntary disclosure. Però li wassal għal dan hija li l-accounting date tal-bank, jiġifieri is-sena finanzjarja meta tispiċċa, ħadd inbidel minn din is-sena. Minn 30 ta' settembru ħadd iġi 31 ta' Diċembru. Allura x'ġara? Allura s-sena d-dieħla il-bank ħajkollu interim accounts reporting fil-30 ta' Ġunju, mill-1st January sa' 30 Ġun ta' 2018. Ħajkollna mbagħad comparative figures għal Jannar sa' Ġunju ta' 2017 li huma daw li ħriġna, mela kellna nikkompilawhom biex ikunu il-komparattivi tas-sena d-dieħla. Ir-riżultati huma tajbin. U ma nitkellmu fuqhom ukoll jiġifieri, u derinna li la darba għandna ħbar tajba x'nagħtu lis-suq kellna nippubblikawhom ukoll. Il-bank ħabbar riżultati tajbin għal dan il-perjodu. Kif jikkomparaw mas-sena ta' qabel? Jikkomparaw tajjeb ħafna. Aħna rrapportajna core profit ta' dawn is-sitt xhur ta' 60 miljun kontra 51 miljun is-sena l-oħra, mela kellna żieda fil-profitti fil-core profit ta' 9 miljun, ta' 9 miljuni. U għanna return on equity ta' 16% li huma naħseb figuri li komparaw tajjeb ħafna anka ma' banek Ewropej oħra. Għadna l-profit żdied b'9 miljuni, kellna żieda f'dak li ngħidulu non-interest income ta' 4 miljuni li battal tnaqqis ta' 4 miljuni fil-interest margin f'dak l-income li ġej mill-interessi. Mbagħad kellna tnaqqis ta' 9 miljuni fl-impairment charge, jiġifieri f'dak li ngħidulu d-doubtful debts. Din hija strateġija tal-bank li aħna d-doubtful debts u l-bad debts nimmaneġjawhom, innaqsuhom, nirkuprawhom kemm jista' jkun u hija strateġija li qed tagħti riżultati kif rajna f'dawna l-financial results. Meta wieħed iħares lejn ir-riżultati, jara li l-net interest income waqa'. Imma tħul minn servizzi oħra marru aħjar. X'qed iwassal għal dan? Tħul mill-interest margin naqas. U dan raġuni għalih hija l-interessi li għandna llum, l-ambjent tal-interest rates li għandna llum. L-ekonomisti jseħulu low for long, jiġifieri l-interest rates huma baxxi u qed ikunu baxxi għal tul ta' żmien twil, pjuttost twil. Ovvjament, meta jkollok dan il-low for long scenario, l-interest margin ħajbat ilek. Għax l-interest margin hekk il-bank qed jinvesti b'rati baxxi ħafna u qed jislef b'rati komparativament baxxi allura il-margin ħajbati. Mhux talli l-interessi huma baxxi, talli jekk il-banek jiddepożitaw il-likwidità tagħhom mal-European Central Bank dawna jiġu ċċarġjati. Bil-0.4% jiġifieri il-bank għal kull depositu li qed jagħmel mal-European Central Bank mhux talli mhux qed jieħu interessi talli hija tiġi penalizzat biex ngħidlek. Allura x'ġara? Allura il-bank fassal strateġija biex innaqsu d-dipendenza tagħna fuq l-interest margin u nibdew niġġeneraw income minn sorsi differenti, minn sorsi oħra, dak li ngħidulu non-interest income. Issa dan non-interest income jiġi minn ħafna diversi sources, jiġifieri mill-investment services, mill-funds, mill-wealth management, minn servizzi li ma jirendunix interest ma jirendunna fi income. U kif għattajja finti għallura din l-istrateġija bdiet tħalli l-frott u bdejna naraw żieda anka f'dawn is-sitxu li għaddew f'dan il-non-interest income tagħna. L-assi tal-BOV irdupjaw fl-aħħar 10 snin. X'tikkummenta dwar dan? Il-Bank of Valletta kiber kif qed inti ridoppja f'dawn l-aħħar snin u qed ikompli jikber. Raġuni hija sempliċi, raġuni hija l-depożiti tal-klijenti tagħna. Ġifieri il-bank għandu market share kbira ġewwa Malta.
għandu depozitanti, allura kemm Maltin kif ukoll anke barranin u anke kumpaniji barranin li qed joperaw f'Malta qegħdin jiddepożitaw il-flus tagħhom mal-bank. U dan jkabber il-balance sheet tal-banka għax allura hekk jidħlu d-deposits daħlu l-flus il-bank dawkhom bad dak il-flus irid jużhom, jiġifieri irid jislifhom, irid jinvestihom u allura dak jiġi rifless f'balance sheet ikbar tal-bank. Nitkellmu ftit dwar il-laqa għall-azzjonisti. X'kien l-għan ta' din il-laqa? Bank għadu kif laqa l-azzjonisti tiegħu f'dak li jgħidulu an extraordinary general meeting. Ġifir dan mhux il-meeting tal-annual general meeting li jsir kull sena, ma dan kien xi ħaġa one off biex ngħidu hekk. Basically kien hemm żewġ raġunijiet għaliex tlaqgħa din il-laqgħa. Waħda hija biex l-authorized share capital tal-bank ikun jista' jogħla. L-authorized share capital tal-bank huwa il-massimu ta' kapital li jista' jkollu l-bank. Kif taf inti u ħanitkellmu forsi iktar il-qoddim fuq wkoll, il-bank biħsiebu jżid il-kapital tiegħu matul din is-sena. Biex jżid il-kapital tiegħu, il-bank irid ikollu l-authorized capital li jħallih jagħmel dan. Issa, authorized capital sa qabel il-laqgħa, l-authorized capital il-bank kellu 500 miljun sa hemmhekk seta' joħroġ kapital. Li minnu kien diġà ħareġ 420 miljun. Allura, jekk ma l-erba' 120 miljun li kellna diġa inixxju, ħanżidu 150 miljun kapital ġdid, konna ħanqbżu, ħaniċċedu l-authorized share capital. Mela kellna bżonn l-awtorità tal-azzjonisti li nżidu l-authorized share capital ħalli nkunu nistgħu noħorġu żied kapital. Żidnih irdoppjajnih għal 1 billion minn 500 million għal 1 billion. Ma jfissix li ħanużawh. Ma jfissix li ħanħorġu 1 billion of capital. Però aħna darinna li la darba ħanolluħ, aħja nolluħ b'mod li jkun komdu ħalli jekk il-qoddim ikonna per eżempju bonus shares kif ikonna regolarment matul kull sena u dak jiklulek ukoll minn dak l-authorized share capital, ma noqogħdux inlaqgħu l-azzjonisti kull sena biex noqogħdu nżidu l-kapital kull sena. Mela sidnih għall-ewwel għal ċifra li hija kbira ħafna li mhux sa nużawha kollha, imma allura li tħallina fil-libertà bħala bank li nkunu nistgħu nikbru. Sur Mallija ħankompli bil-mistoqsijiet. Għaliex il-bank ħass il-ħtieġa li jolli l-kapital tiegħu? Kif attenti mela l-bank ħajamel share issue ġdida ta' 150 miljun li ħassi fix-xhur li ġejjin. Il-bank ħass il-ħtieġa li jolli l-kapital minħabba regolamenti bankarji, regulation bankarja tal-Ewropa. Għaliex illum il-bank għandu biżejjed kapital biex jopera, ġifieri mhux kwistjoni li l-bank naqaslu l-kapital jew għandu bżonn il-flus. Imma, skont ir-regolamenti tal-Ewropa, il-Bank of Valletta huwa dak li jissejjaħ systemically important bank. Għal Malta, il-Bank of Valletta huwa istituzzjoni kbira u importanti u għandha implikazzjonijiet għal financial stability tal-pajjiż. Meta jkollok bank bħal dawn fl-Ewropa u fuq il-mija li huma systemically important banks, dawna il-regolatur iġielhom iżommu kapital ogħla minn normal, ogħla milli ġiegħel il-banek iżgħar li jżommu. Għaliex ovvjament importanti li dawn il-banek ikunu dejjem stabbli u dejjem ikollhom kapital fuq xiex jaqgħu f'każ ta' bżonn. Allura biex inkomplu nikbru bħala bank ħajkonna bżonn inżidu l-kapital biex inżommu dawn il-buffers li rikjesti li nżommu. Issa il-bank għandu żewġ sorsi biex iżid il-kapital. L-ewwel sors huwa il-profit. Dak il-profit li jagħmel il-bank u li ma jitqassamx bħala dividend, dak jinżamm bħala riserva. Dak huwa parti mill-kapital tal-bank jiġifieri. Però dak mhux se jkun biżejjed biex inkomplu nikbru. U allura ħanissupplimentaw ir-riservi tagħna billi noħorġu kapital ġdid. U għalhekk il-bank ħabbar li ħajoħroġ dawna x-shares il-ġodda. Il-bank ħabbar li se joħroġ rights issue. Xi fisser dan għall-azzjonisti? Il-bank hu obbligat mill-memorandum and articles tiegħu li meta joħroġ shares ġodda joħroġhom forma ta' rights issue. Xi jfisser rights issue? Ifisser li l-azzjonisti preżenti tal-bank, jiġifieri dawk li ġew għandhom shares fil-bank, dawka ħajnetgħu id-dritt li jixtru shares ġodda bi prezz iktar baxx minn dak tas-suq, bi prezz skuntat. Tajjeb,
dik hija rights issue. Allura dawn għandhom ir-rights dritt li jixtru shares at a discount. Tajjeb imbagħad il-banka ħabbar kemm ħajkun daw il-discount. Ovvjament daw l-azzjonisti jiena taw preċedenza, jiena taw preferenza. Jekk l-azzjonisti preżenti ma jaħdux ix-xejn ixju kollha, tajjeb, jekk ma jeżerċitawx id-dritt tagħhom li jixtru shares at a discount kollha, allura jekk ikun hemm shares li jibqgħu żejda dawn jinħarġu mbagħad għal pubbliku ġenerali. Xi pjanijiet għandu l-banka għall-użu tal-flus li se jkollu minn rights issue? L-ħtieġa ġejja minn regulation tal-banek li aħna biex inkunu nistgħu nkomplu nikbru irid ikollna ċerti livell ta' kapital. Il-bank biex ikompli jagħmel l-investimenti li qed jagħmel bir-rata li qed jagħmel għandu bżonn iżjed kapital. Pereżempju nsemmilek investiment wieħed biss li beħsibna nagħmlu li tkellimna fuqu b'nadi oħra wkoll huwa dak li ngħidulu l-core banking system. Is-sistema core tal-bank, ġifieri il-software li jmexxi l-bank li jopera l-bank, qegħdin fil-proċess li nibdluh. Das-software li għandna llum konna nstallajnih fil-sena 2000, ġifieri għandu 17-il sena, li f'termini ta' IT 17-il sena huma ħafna. U allura qegħdin fi-stadju llum li nibdlu is-sistema li għandna llum, sistema ġdida, sistema state of the art, sistema li tintuża minn banek globali. Hija sistema ta' Oracle li ħadd iswinna miljuni kbar, ġifieri huwa investiment kbir dana. U dan huwa wieħed mill-għanijiet fil-fatt li ħana ħarġu l-kapital. Però mhux dak biss. Biex il-bank ikompli anke jżid fil-biżniss tiegħu, biex ikompli jislef l-ekonomija, biex ikompli jinvesti, ħajkollu bżonn iktar kapital għaliex il-bank ma jistax jinvesti. Jekk ma jkollux il-capital buffers li regolatur jesiġi li jkollu. Fattur li qed ikollu impatt fuq il-banek kollha huma r-regoli li dejjem jiżidu fuq il-bank. Dan il-fattur huwa tajjeb għal kulħadd jew għad-depożitanti biss? Famuża regulation. Ara, regulation hija tajba, ovvjament, għax inti meta għandek suq finanzjarju qed titratta b'materja delikata li huma l-flus tan-nies. Il-nis qed jafdawk bil-savings tagħhom, qed jafdawk bl-investimenti tagħhom, mela regulation hija kritika hemmhekk għax inti tipproteġi id-depożitanti u l-investituri. Fil-fatt qabel l-2008 regulation kienet għadha pjuttost bażika. Dak iż-żmien kien hemm il-filosofija li s-suq jaħdem waħdu li s-suq jirregola lilu nnifsu, però kif rajna fl-2008 u fis-snin ta' wara meta kenna ħafna fallimenti ta' banek, għall-grazzja tal-Alla, mhux f'Malta, imma kenna fl-Ewropa, fl-Amerika, kenna ħafna fallimenti ta' banek li regulation ma kienx biżejjed, soda biżejjed biex tirregola s-suq. U l-suq ma jirregolax lilu nufsu waħdu, irid ikollok regulation. Wara dik il-kriżi bankarja li mbagħad issarfet ukoll fi kriżi ekonomika, il-regulation bdiet tiżdied għaliex il-regulators bdew jaraw li l-banek ma jistgħux jirregolaw lilhom infushom, li s-suq għandu bżonn lajnuna biex jirregola lilu nnifsu u bdiet deħla ħafna iżjed regulation li għadha deħla sal-lum. Hija fattur pożittiv għaliex kif għadna mhux biex tipproteġi biss id-depożitanti, imma anke biex tissalvagwardja l-istabilità finanzjarja għax jekk il-banek ifallu ħajġbdu magħhom l-ekonomija tal-pajjiż, mela regulation hija importanti. Forsi li għadna ma sibniex, u din hija opinjoni personali tiegħi, forsi għadna ma sibniex l-equilibrium. Għax jista' jkun li issa regulation forsi marret f'naħa li qed ikollna forsi f'ċerti aspetti regulation intrusiva li jista' jkun li qed tkun too much. Tajjeb. Allura jista' jkun li għandna bżonn insibu il-bilanċ the happy medium ngħidilha jiena. Ma ħsef li qegħdin il-botta ġifieri. Però on balance jiena naqbel ma' regulation li jkun hemm regulation b'saħħitha li tirregola s-suq, għax kif qed ngħidu hemmhekk għandek l-ekonomija qiegħda qed tiddependi ħafna fuq il-financial stability u l-istabilità tal-banek. Importanti li meta jkollok banek li jfallu il-qudiem. Ma jkunux il-gvernijiet u il-taxpayers illi they bail them out. Imma il-regulation qed tiġiel il-banek illi jkollhom kapaċità that they bail themselves out.
U dik hija parti importanti ħafna tal-regulation. X'inhu ma l-isfidi u l-opportunitajiet tal-Bank of Valletta xhur u snin li ġejjin? Sfida ma jonqsux, ovvjament, l-ewwel sfida hija kif il-bank ħajkompli jikber anka fil-kuntest tar-regulation. Li qed issir iktar demanding kif għadna diġà għandna l-isfidi tas-swieq illi huma riflessi fil-low interest rates li għadna interest rates baxxi low for long dawna ovvjament qed jagħmlu pressjoni fuq il-banek u qed iġeluhom biex jibdlu l-business models tagħhom u allura dik hija sfida wkoll kif il-bank ħajrevedi il-business model tiegħu biex ikun jista' jnaqqas id-dependenza fuq l-interest margin. Sfidi oħrajn, per eżempju, għandek id-demografika ta' Malta li qed tinbidel li fejn sa ftit snin ilu l-klijenti tagħna konna nafuhom kważi kollha b'mod personali, illum għandek klijenti internazzjonali il-background tagħhom ma tkunx tafu u allura qed dejjem qed tiżdied il-ħtieġa tal-due diligence, dak li ngħidulu due diligence fuq il-klijenti. Hemm min qiegħed isaqsi għaliex qed ikun hemm due diligence kollha, però dik hija xi ħaġa li hija importanti ħafna biex aħna nżommu l-istabilità tas-sistema monetarja tal-pajjiż ħalli aħna ma ndaħlux nies li m'għandhomx ikunu fil-banking sector. Dawn huma kollha sfidi ġodda li aħna rridu ovvjament nibbilanċjawhom, ġifieri nżidu due diligence, nżidu il-compliance ma' regulation fil-waqt illi ma jibatix is-servizz li l-klijenti. Dik hija challenge kbira kif aħna rridu l-klijenti qed inkunu esiġenti, naf li qed inkunu esiġenti, ma min irid jiftaħ kont bankarju ġdid illum, pereżempju. Bil-fors rridu nkunu esiġenti. Rridu nsibu l-bilanċ bej dik l-esiġenza u bej l-servizz inżommuh livell tajjeb anzi rridu ntejbuh. L-ewwel semmejtlek il-core banking system waħda mill-għanijiet tagħha fil-fatt li ntejbu il-proċessi tagħna fejn jidħol il-klijent ħalli nagħmluhom dejjem iżjed effiċenti u l-klijent l-expectations tal-klijent nilħquhom dejjem. Mbagħad għandek l-opportunitajiet ovvjament, ma nistgħux naraw biss l-isfidi, għandna l-opportunitajiet li qed tittina l-ekonomija, illum l-ekonomija qed tikber b'rata maġla, qed ikun hawn ġenerazzjoni ta' wealth fil-pajjiż u allura dik toffri opportunità kbira kemm għall-banek kif ukoll għall-businesses oħra biex inkomplu nikbru biex insaħħu s-servizzi tagħna. Għandna wkoll il-fiduċja li nemmen li l-pubbliku Malti għandu fil-Bank of Valletta. Jiena nħoss il-brand tal-Bank of Valletta llum hija f'saħħitha grazzi għall-pubbliku li jtina l-fiduċja tiegħu grazzi għall-klijenti tagħna. Il-klienti tagħna dejjem jikbru magħna wkoll u importanti naħseb illi l-fiduċja tagħhom hija l-bażi għat-tkabbi tal-bank il-qoddim. Hemm ukoll opportunitajiet li ġejjin mill-IT, mid-digitalization, per eżempju, li aħna rridu nsiru iktar digitali fis-servizzi li noffru, illi mal-branch network tagħna li ovvjament rridu nżommuh u nsaħħuh, rridu noħorġu channels ġodda fejn nilħqu ġenerazzjoni ġdida digitali u dina toffri kemm sfidi u kemm opportunitajiet tal-bank biex inkomplu kabru l-biznes tagħna on digital platforms. Naħseb dik hija xi ħaġa li rridu nagħtuha importanza kbira fil-xhur u s-snin li ġejjin. Tkellimna fuq l-isfidi u l-opportunitajiet tal-bank. Il-Bank of Valletta jibqa' bank li jkompli jkun preżenti fil-komunità? Nassigurak li ħajibqa'. Il-bank għandu kuxjenza soċjali dejjem kellu, aħna nħossu li rridu nagħtu xi ħaġa lura lis-soċjetà li qed tilqana. Aħna qegħdin Bank Malti f'soċjetà Maltija u dejjem u ħankomplu nżidu l-kuxjenza soċjali tagħna illum qegħdin preżenti f'ħafna aspetti tas-soċjetà, qegħdin pereżempju fl-isport, fl-edukazzjoni, fil-kura tal-ambjent, fil-kultura, fil-mużika, dawn huma kollha aspetti għal qalbna. U ma mod kif aħna nistgħu nagħtu xi ħaġa lura lis-soċjetà tagħna u nassigurek Nikolett li l-bank mhux tal-li mhux se jitla fil-kuxjenza soċjali tiegħu tal-li ħajkompli tiegħu priorità fis-snin li ġejjin ukoll. Grazzi ħafna Sur Mallia tal-ħin tiegħek.